Il-kumpanija Ena Malta ffirmat kuntratt mal-kumpanija Norveġiża Nexans li kienet responsabbli mill-proġett tal-Interconnector biex issewwi l-ħsara kbira li saritlu fit-23 ta' Diċembru li għadda meta spiċċa f'Bixtejn. F'konferenza tal-aħbarijiet, il-Ministeru għall-Enerġija Michael Farrugia ħabbar li t-tiswija se tiswa ma' 11 miljun euro u mistennija titlesta fit-tielet ġimgħa ta' Marzu. Qal li l-ispiża se tinġar kollha kemm mill-kumpanija tal-assigurazzjoni tal-Ena Malta u tal-vapur li jagħmel il-ħsara. Filmat miġbut waqt ħarix li sar fl-aħħar ġimgħat ipprovda evidenza konkreta li l-ħsara kienet ikkawżata minn ankra ta' vapur li tkaxkret fih il-baħar f'font ta' 150 metru. Il-kap eżekuttiv tal-Ena Malta Jason Vella spjega ma' One News li l-Interconnector tqaċċat kompletament. Tiswija ħatkun qed issir minn Nexans. Nexans huma l-kumpanija li oriġinarjament manifatturat issupplixxiet u installat l-Interconnector cable. Is-Sur Vella qal li l-operazzjoni se tibda l-ħadd li ġej wara li l-ġimgħa filgħodu daħal fil-port ta' Marsa Xlokk il-bastiment tat-tiswija li jabba kejbil btul ta' 2 kilometri li se jiġġannat miż-żewġ naħat. Tella il-kejbil maqtuħ li huwa maqtuħ right through, tella naħa jidentifika l-ħsara tagħha, l-ħsara sa fejn imxiet, kif tiġi identifikata l-extent tal-ħsara. Jiġġannat il-kejbil spare li ħajkun inġabar minn qabel minn Malta u mbagħad il-proċess jirrepeti ruħu fuq il-naħa l-oħra tal-kejbil li hemm maqtuha. Il-proċess jissokta bit-tqejt minn ġdid tal-Interconnector fit-trinka għolja metru nofs. Il-Ministru tal-Enerġija Michael Farrugia taħar lil Ena Malta għal ħidma kruċjali li wetqet fl-aħħar ġimgħat. Għal dan il-progress sta jsir għax Ena Malta kienet imħejjija għal kull eventwalità. Sostna wkoll kemm kienet għaqlija deċiżjoni tal-Gvern li jmur għal sorsi differenti tal-ġenerazzjoni tal-elettriku f'Malta u nnota kif bħalissa il-provvista tal-elettriku qed tiddependi għal kollox fuq il-power stations ta' Dellimara għax fin-nuqqas tal-Interconnector il-pajjiż m'għadux maqut mal-grid Ewropew. Il-Gvern se jkun impenjat li nżidu il-supply minn l-enerġija alternattiva ħalli ġewwa pajjiżna jiġri inċident kwalinkwe post jista' jiġri illi s-supply ġewwa pajjiżna tibqa' konsistenti skont id-domanda li jkun hemm. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.